U dejjem infakrukom biex titlu fil-website ekodjar.com fejn hemmhekk intom ukoll tistgħu tistaqsuna l-mistoqsijiet li jkollkom u aħna nwiġbuhom. Mu bravu! Min tal-website? Le, il-bin. X'bin? Jiġu qed nitkellmu fuq xi ħaġa u taqleb fuq xi ħaġa wara. X'tajt bin? Li tagħmilu hekk u jiftaħ ħalqu waħdu. Nefs il-ħin taħta. U issa tfajt għajnija fuq bin illi jaf fiex iż-żibel waħdu. Iva, issa li jgħid. Iva. Ara. Lara, Maja kienet mistaġba għax id-dar għandi bin bis-sensor. Qabel meta kuna morri xobin kont tajt isma' jennaf għandi bżonnu iswed, għandi bżonnu abjad, għandi bżonnu tal-metall. Stainless steel. Imma dak kienet id-daqs u l-look. Ekku. Illum x'hemm bidel fil-bins? Teknoloġija llum daħlet f'kollox inkluż f'xi ħaġa forsi iktar sempliċi li hija bħala bin u tiskanta kemm sar kun hawn deċiżjonijiet fuq li ma bin għandek tixtri. Deċiżjoni diffiċli. Iva, u x'funzjoni għandek bżonn, eżatt jekk trid iktar minn kompartiment wieħed, ġo kull bin, l-ispazju li għandek u ovvjament ta' fuq deċiżjonijiet oħra. Il-bin forsi bħalma nafuh per se huwa jew bil-push button. Diġà għandu xi ħaġa mhux. Xorta mhux ta' soltu, x'soltu dak bil-pedala jkunu. Eżatt, eżatt. Ovvjament kollha jiġu llum il-ġurnata ħafna minnhom jiġu bil-lining biex inti meta tpoġġi il-borża, eżatt, meta tiġi l-borża ġdida, tkun tista' ddawwar il-borża u ma toqgħodx tinżillek iż-żomm hekk. U ma jkollokx għalfejn toqgħod tiħħendilja. Eżatt, jew forsi tispiċċa bil-bin mal-ġenb maħmuġ. U mbagħad teknoloġija kind of l-ewwel waħda li issa. Flimkien jew? Flimkien. Bis-sensor. Jiġifieri llum il-ġurnata sensor eżatt after a few seconds jisu jinżel waħdu wkoll. Jagħmel sens imma għax isab jgħid. Tagħmel sens ħafna. Il-binta fejn it-toilet. Eżatt. Għandek għalfejn tmiss xi. Anke tkun qiegħed forsi ġo areas pubbliċi inti għalfejn għandek tmiss bin bidejk qed tifhem. Eżatt, u inti ġust appoġġejt idejk, anke inti jekk tagħmel flashing li huwa bis-sensor jew mikser li huwa bis-sensor, kif m'għandekx bin? Il-bin. Iktar maħmuġ speċi, iktar xi ħaġa li forsi hija maħmuġa per se. So hija tagħmel hija teknoloġija li naħseb kienet bżonn juża. Kif tiġi kif taħdem bil-plakka għandek bżonn plakka? Le, mela għandek il-bins jew tużhom bħala betri normali, jiġifieri jkollok bżonn tista' titfija minn hawn on u off, jiġifieri jekk m'għandek bżonn il-battery tintefa' minn hemm. In-naħa l-oħra għandek il-battery pack, jiġifieri inti hawnhekk. Jew ikollok il-batteries ikollok bżonn tlieta għandek tnejn fuq wara u wieħed fuq quddiem, jew inkella tiġi bil-battery pack. Ħanara għandix wieħed hawnhekk naħseb li qegħdin jintużaw. Li ovvjament ikollok il- Bit-charger u xe? Bit-charger, ġifieri USB charger u inti kif tara li jew kif jitla' sensor jerġa' jinżel mal-ewwel ifisser għax ovvjament qed smajna il-battery. U kemm tiċċarġiha ħal nofsija siegħa l-iktar u mbagħad jerġa' jtik naqres minn mhux ħażin. Hemm iktar imma? Hemm iktar minn ġust sensor ziva. Mela, hemm il-compactor u x'hekk? Il-compactor hija tajba ħafna, speċjalment nemmen li għar-recycling jew għall-borża sewda. Tejn biex inti flok jintlilek wara jumej, kif tara li forsi inti ma toqgħodx taffex il-plastic bottles allura dan minn għandu jixtri il-plastic bottles. Nispera li ftit nies, ekku. Inti kollok jisu sanara u teknoloġija wkoll eżatt u ovvjament tafas bil-handle. Ejwa x'dajqot għaddej. Ħanqedu f'postu. Tafas bil-handle. Sensittiv, tafas il-handle l-isfel u jitaffex kollox mingħajr għej ma tqgħod terġa' tmiss il-waste inti. Jiġifieri jinżlu żewġ flaps għandek il-handle u tafas l-isfel. Jiġifieri inti tkun qishek qed iżid kemm tiflaħ il-borża. Ekku, ekku, inti flok tuża eżempju tliet boros fil-ġimgħa tuża idealment inqas għax-xorta huwa iktar boros li qed tuża li huwa skart fl-aħħar mill-aħħar, ġifieri inqas kemm tuża boros again iktar aħjar.
Għandkom ukoll ieħor li dan għaddi ma fimtux li nkun nisim. Low zone, disinfecting. Dan bażikament hija teknoloġija li ma tistax biss fil-bins, però fil-bins again bħas sensor għax huwa forsi xi ħaġa naqra maħmuġa jew forsi li n-nies jiddejqu jmissu tagħmel ħafna sens. Bażikament dan huwa dinja teknoloġija li għandek around 3 minutes wara li tafasa and it releases energy and a smell which the deodorizes the bin Jeffrey jati inħi il-riħa. Eżatt, għax inti il-garbage ukoll dik ċertu. Iva, iva, u jkollok ċertu disinfection ukoll through this ozone. Fiat neħi il-germs nistgħu ngħidu xi. Ekku. Neħi r-riħa. Ekku, hija xi ħaġa li anke online issib ħafna fuqha l-ozone disinfection. Ġifieri apparti li sistemilhom il-ġurnata. Iva, iva, ekku, ekku. M'hemmx manutenzjoni per se fuqha din, ġifieri every now and again in-nies jixeluha bi u għandek il-bin. Anke jekk ikollok is-sensor ma l-istess bin, is-sensor ma jinxtelx f'dawk it-3 minutes li għandek l-użom. Il-massimu ta' biex ovvjament jiġi effettiv. Ekku. Imma parti minn hekk l-użom tintoġob ħafna hija teknoloġija vera ġdida ġifier ħafna nies. Wara li anka forsi persuna tispjegalhom xorta jmorru jfittxu online għax għandek bżonn naqra informazzjoni fuqha ekku. Barra dawn l-affarijiet li huma teknoloġiċi u mbagħad hemm compartments fl-istess bin u xejn. Compartments ovvjament. Bil-iskopilja tat-toilet. Iva, llum minn anke ma jkunx forsi jrid titaqqab l-aċċessorji fil-ħajt jew hekk u jkun jixtieq kemm tat-toilet paper, ġifieri ma l-istess bin, ġifieri fuq quddiem hawnhekk ikollok slit fejn tpoġġi toilet paper u mal-ġemp jew fuq wara ikollok il- Il-toilet brush. Eżatt, u fl-istess kaxxa bażikament għandek il-bin, il-toilet paper u il-toilet brush, ġifieri. Dak li jkun. Jiena ma nafx hekk għamilni l-option ħajja iktar faċli. Iktar diffiċli. Jew ikkumplikajni jew ħafna iktar. Għax issa flok għandek bin, għandek nejn. Naħseb iktar diffiċli. U barra minn kollox, ikollok ukoll il-kuluri, l-istili, il-materjali. Kollox, iva. Iva. Imma nispera li Maja issa ħajkollha deċiżjoni daqsxejn iħfef biex tagħżel forsi il-bin illi għandha bżonn. Grazie Lara. Grazie, thank you.